Il-ġimgħa filgħaxija ngħata bidu għal numru ta' attivitajiet organizzati mill-Partit Laburista li se jkunu qed wasluna għaċ-ċelebrazzjoni mill-isbaħ għall-familja kollha fl-ewwel ta' Mejju. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef tkellem dwar ir-rilevanza ta' workshop importanti li qed isir il-ġimgħa filgħaxija dwar ir-regolamenti proposti mill-Gvern biex kull min huwa involut fil-qasam tal-kostruzzjoni jkun obbligat li jkollu liċenzja. Matul dan it-tmiem il-ġimgħa l-Partit Laburista se jkun qed ilaqgħa l-konferenza ġenerali tiegħu propju llejla nibdew ukoll workshop diskussjoni li għaddejja fil-pajjiż relatata mas-settur tal-kostruzzjoni li fiha stakeholders u anke l-pubbliku ġenerali. Mistieden sabiex il-Partit Laburista wkoll jipparteċipa fil-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Daniel Mikallef qal li dan hu biss il-bidu għax hemm bosta attivitajiet oħra matul il-jiem li ġejjin. Fosthom il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela nhar il-Ħadd li ġej li se jwasluna għaċ-ċelebrazzjoni tal-ewwel ta' Mejju u ħeġġeġ li kulħadd biex jipparteċipa u jattendi bih ġaru. Il-ħadd għandna sessjoni plenarja fejn hemm stennija wkoll għall-diskors li għalaq din is-sessjoni plenarja tal-Prim Ministru Robert Abela u dan huwa l-bidu ta' numru ta' avvenimenti li ser iwasluna għal manifestazzjoni, l-attività, ċelebrazzjoni għal familja kollha tal-ewwel ta' Mejju propju fil-Belt Valletta min-naħa tal-Partit Laburista. Allura nistiednu l-kulħadd sabiex jingħaqad magħna. Il-Konferenza Ġenerali il-Ħadd tibda fl-10 ta' filgħodu se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun.